Fil-lokalità ta' Santa Lucia, l-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma qalet li qed jintilfu madwar 500,000 litru ta' ilma kull sena minħabba leakages. Il-Korporazzjoni qalet li minn statistika riċenti ħareġ li madwar 3200 kont madwar Malta ikollhom problemi ta' telf ta' ilma li jwassal għal ħela kbira tal-ilma u żieda fl-ispejjeż għar-residenti. Spjegat li qed tinforma lil klijenti dwar dawn il-leakages tal-ilma li għandhom permezz tat-taqsima tal-monitoraġġ tad-dejta assistita mill-intelligenza artifiċjali. Il-kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma Karl Cilja spjega kif se jsir dan il-proċess. Bħala korporazzjoni se nkunu qed nitlu għan-nies u nibdlu il-valvi tat-tankita fuq il-bejt li huwa source importanti ħafna ta' leakages għand in-nies. Aħna bħala korporazzjoni mhux biss inbijaw l-ilma, ma ovvjament dejjem irdu niżguraw l-użu bil-għaqal tal-ilma. Għal darbohra bħala korporazzjoni permezz tal-smart meters li għandna installati għand in-nies nkunu nafu aħna jekk ikun hemm leakages wara l-meter għand in-nies u bħalissa għandna eżerċizzju fejn ninfurmaw in-nies permezz ta' emails, telefonati u ittri wkoll biex niżguraw li dawk il-leakages jitnaqsu. U għalhekk li l-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma nedit l-inizjattiva f'Santa Lucia bħala proġett pilota bit-tama li dan il-programm jiġi estis. Għal din il-kampanja residenti f'żona f'Santa Lucia qed jingħataw valv tal-aħħar teknoloġija għat-tank tal-ilma tagħhom. Dan se jgħin biex tnaqqas b'mod sinifikanti r-riskju ta' ħela ta' ilma u jiżgura provvista tal-ilma aktar effiċenti u affidabbli. Il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma ħeġġet li residenti tan-Neighborhood 1 ta' Santa Lucia biex jirreġistraw għal dan il-valv b'xejn billi jċemplu l-korporazzjoni jew jimlew il-formula online.